It-tieni dar tagħhom, hekk sejħula żgħażagħ li tkellimna magħhom meta żurna l-Oratorju tas-Salesjani f'Taslima il-ġimgħa filgħaxija. L-Oratorju fetaħ il-bibien tiegħu fil-qalba ta' Taslima fl-1908 u fuq kliem il-fundatur Don Bosco l-Oratorju jkompli l-missjoni tiegħu li jgħin fil-formazzjoni ta' tfal, l-adolescenti u żgħażagħ. Id-direttur tal-Oratorju, Father Paul Spiteri, qal li l-Oratorju jilqa' tfal minn 7 snin sa adulti ta' 35 sena. Iż-żgħażagħ jipparteċipaw għalija u jiġu nħeġġu aktar żgħażagħ biex jiġu hawn għax verament rajna bidla fit-tfal u żgħażagħ li jattendu hawnhekk. Tkellimna ma' 2 mill-youth leaders li llum it-tnejn għandhom 24 sena u ilhom jattendu l-Oratorju bejn 12 u 15-il sena. Għena ħafna ovvjament nikber kemm f'ċertu valuri u aspetti fil-karattru tiegħi kif ukoll għeni għal-ħajja hemm barra, preparani aktar għal-ħajja hemm barra u għeni fl-aħħar mill-aħħar insaħħaħ il-kwalitajiet tajbin tiegħi l-għandi u nkun nista' ovvjament nkun ċittadin onest u żagħżugħ bis-sens ġewwa s-soċjetà hemm barra. Prattikament hawnhekk aħna nsejħu t-tieni dar tagħna, is-tieni dar tagħna niġu nintefgħu ġieli nagħmlu diskussjonijiet, nagħmlu ċertu diskussjonijiet fuq ċertu temi kurrenti li għaddejjin, ġieli nintefgħu pereżempju naraw xi film jew xi logħba futbol. Jiena bħalissa nagħmel parti minn Salesian Brigades huwa grupp fejn jgħalmek ħafna fuq avventura, drill u music. Jgħinek iktar fuq affarijiet ta' ħajja ta' kuljum, tipo kif torbot lat, kif tagħmel is-sajjar, camping ukoll. F'dawn il-jiem iż-żgħażagħ li attendu l-Oratorju tas-Salesjani f'Taslima tiħejju għall-attività By the Young for the Young minħabba li hija attività li ħarġet miż-żgħażagħ stess għal nies fil-bżonn u se jinġabru flus għal Darbjorn u Children's Funds. L-attività prinċipali hija maratona ta' 24 hours ta' talb, ħankun qed nitolbu hawnhekk jiġi żgħażagħ kienu qed jitolbu anke għal nies oħra hawnhekk. Jiena verament nemmen li żgħażagħ tajbin. Għaw ħafna żgħażagħ tajbin u jekk jifhmu l-importanza u li hemm tajjeb dak li qed jagħmluh mill-qalb. Iż-żgħażagħ mbagħad jagħtuk qalbhom. By the Young for the Young se ssir bejn is-Sibt 26 u l-Ħadd 27 ta' Ottubru u minn barra maratona ta' talb se jkollha wkoll żona għall-logħob ta' tfal, abseiling u wirja tal-karozzi fost affarijiet oħra.